Ara mill-Ktieb tal-Ġenesi. Il-Mulej Alla qal mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu, ħanammillu għajnuna totta għalih. U l-Mulej Alla sawwar mill-art annimali selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara xi jsemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma lil kull ħlieqa ħajja, dak ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u l-kull tajra tal-ajru u l-kull annimal selvaġġ. Imma l-bniedem ma nstabet ebda għajnuna totta għalih. U l-Mulej Alla tefa' nasa tqila fuq il-bniedem u dan raqad u ħadlu waħda minn kustiljieħ u floka imliħ bil-laħam. U l-Mulej Alla sawwar il-kustilja li kien ħam il-bniedem f'mara u ġiba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal, din id-darba dini għadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Għalhekk tissejjaħ mara għax mir-raġel ittieħdet hi. Għalhekk ir-raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. Iberikna l-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini jient u risqek tajjeb. Iberikna l-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Martek tkun bħal dil jammila fl-irkejjen ta' darek u liedek bħax-xitel taż-żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Iberikna l-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sijon. Iberikna l-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem. Tul ħajtek kollha. Jalla tara wlied u liedek. Slim għalik, Iżrael. Iberikna l-mulej il-jiem kollha ta' ħajjitna. Ara mill-ittra lil Lut. Ħuti, lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel ftit inqas mill-anġli, lil Ġesu, aħna se qegħdin naraw imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li jubata. Biex għall-grazzja ta' Alla, il-mewt li daq tkun għall-ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li jwassal ħafna wlied għall-glorja, jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax kemm dak li jqaddes u kemm dawk li jiġu mqaddsin, il-koll huma mill-istess wieħed u għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu. Alleluja, alleluja. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu l-xulxin u jammar fina u imħabtu issib il-milja tagħha fina. Alleluja, alleluja. Arri mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resqu xi Fariżej lejn Ġesu u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jista' jitlaq lil martu. Weġibhom u qal, x'ordnalkom Mosè? Qalulu, Mosè tal-permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibgħatha. Imbagħad weġibhom Ġesu. Minħabba l-ebusija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni, iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk, mela raġel iħalli lill-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jaqqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'indaħlu d-dar, id-dixxipli reġgħu staqsew fuq dan u qalilhom, min jitlaq lil martu u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda u jekk mara titlaq lil żewġa u tiżżewweġ ieħor tkun ħatja ta' adulterju. Dan is-27 ħadd ta' matul is-sena u l-qari tal-lum u dwar iż-żwieġ. Fl-ewwel qari mill-Ġenesi Alla ħalaq lil Adam imma ddeċida li ma kienx sew li jibqa' waħdu. Għaliex? Alla nnifsu u imħabba bejn il-missier u l-iben li huma jaqsmu flimkien fl-Ispirtu Santu. Alla ħalaqna xbija tiegħu. Għalhekk hemm bżonn li aħna wkoll nkunu maqogħdin mal-oħrajn fl-imħabba u l-biberija u l-qrubija. Dan naraw fl-ewwel qari meta Alla jaħlaq lil Leva mill-kustilja ta' Adam u Adam jifraħ.
Din id-darba, dini għadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Ir-raġel u l-mara huma msejħin għal rabta speċjali fiż-żwieġ. Fil-Vanġelu, il-Fariżej jippruvaw lil Ġesu billi jistaqsuh jekk raġel jista' jitlaq lil martu. Għalkemm il-liġi Ludija kienet tippermetti d-divorzju, Ġesu jgħid dak li jaqgħad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Iż-żwieġ u ħafna iżjed minn tnejn min-nies li jagħmlu għeda lil xulxin u rabta is-siġilata minn Alla. Ġesu jissejjaħ lir-raġel u l-mara ġisem wieħed. Għax tant huma marbutin ma' xulxin li ma jistgħux jinfirdu. Ġesu iż-żwieġ jagħmlu sagrament. Jagħti lil miż-żewġin il-grazzja li jgħinu lil xulxin isiru qaddisin fiż-żwieġ tagħhom u l-ħajja tal-familja. Iż-żwieġ u vokazzjoni sejħa minn Alla. Hemm vokazzjonijiet oħra bħal ħajja reliġjuża jew is-saċerdozju, imma l-vokazzjonijiet kollha huma importanti u parti mill-pjan ta' Alla. Il-koll għandna lejn xi nħarsu l-qudiem aħna u nistennew is-sejħa ta' Alla u meta nsibu xi pjana u għalina. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!